Għar-raba sena konsekuttiva tnieda l-Festival Internazzjonali tal-Arti magħruf bħala l-Viva. Id-dettalji ngħataw miċ-Chairman tal-Fondazzjoni Kreattività illi qal li l-festival ta' din is-sena ser jieħdu semma l-40 artist illi qed jaħdmu fuq 14 il-proġett differenti. Fost dawn il-proġetti hemm Għażur Watch illi qed jistieden lill-artisti biex jissottomettu proposti għal xogħlijiet ġodda illi jinterpretaw mill-ġdid l-ikonografija tat-Tieqa tad-Dwejra permezz ta' kull mezz artistiku u b'kunċetti li jidħlu fil-qalba tal-wirt mibni u monumentali, in-nostalġija u l-memorja kollettiva. Is-Sur Xefaj qal li l-festival li ser jittella ser jibda fl-14 ta' April u għandu lan li jservi ta' pjattaforma għall-arti kontemporanja f'Malta billi jesibixxi xogħol ta' artisti Maltin daqskemm ta' artisti internazzjonali b'konċentrazzjoni fuq l-arti viżiva internazzjonali. Il-fatt li għandna s-siġra ftit qed tikber huwa passi ħafna l-qudiem milli kellna sa ftit ta' snin ilu, ġifieri Viva imlet void fis-settur li bis-saħħa ta' proġetti oħra li l-qudiem qatt jiżviluppaw bħal Mikas u bħal Muża li huma proġetti tal-Gvern. Dawn huwa wieħed proġett żgħir li jista' jikkontribwixxi għall-udjenzi iktar wiesa għal dal-postijiet ukoll. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnicia qal li l-Festival Viva issa sar appuntament annwali fil-kalendarju kulturali. Qal li l-isfond ta' din is-sena dak tal-Belt Valletta bħala l-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura ser iservi sabiex isaħħaħ il-festival fuq livell internazzjonali.